Mossa tal-gvern ta' Roberta Bela li ma ntlaqatx tajjeb xejn mill-istudenti tal-liġi u li se tkun qed tikkontrolla bla ebda diskussjoni u bekk tagħti d-daqqa lid-demokrazija f'pajjiżna. Il-ġimgħa li għaddiet il-gvern ippubblika abbozz ta' liġi li jippermettilu li jaħtar kummissarju tal-Standards mingħajr il-ħtieġa ta' maġġoranza ta' 2/3 fil-Parlament. Jekk dan l-abbozz jidħol fis-seħħ, il-gvern ikun jista' jaħtar lil min irid u f'din il-kariga maġġoranza sempliċi wara 3 voti. Fost dawk li ħarġu kontra din il-mossa kien hemm laqda studenti tal-liġi illi fis-stqarrija qalet li mhux ġust li jekk fit-tieni vot fil-Parlament ma jkunx hemm qbil mill-maġġoranza jkun il-partit fil-gvern li jieħu din id-deċiżjoni kif qed jipproponi l-gvern tal-Labor. Laqda qed tisħaq li jekk din l-emenda tidħol fis-seħħ dan se jwassal biex tonqos l-integrità, it-trasparenza u l-indipendenza fih dan l-uffiċċju tal-Kummissarju għall-Standards. Rapport tal-OECD kien faħħar il-fatt li ż-2/3 tal-Kamra tad-Deputati jridu jaqblu biex jinħatar kummissarju għall-Standards fil-waqt li ħeġġeġ li għandu jkun il-President ta' Malta li jipproponi persuna biex tiġi appuntata. L-għaqda tal-istudenti tal-liġi fakret li kummissarju tal-Standards għandu jkun hemm biex jassigura governanza tajba u mhux persuna li tintuża bħala ballun politiku. Diversi kritiċi qed jgħidu li dan kollu jaf ikun perikolus minħabba li l-persuna maħtura se tkun qed tinvestiga l-membri parlamentari tal-gvern stess. Roberta Bela qed insisti fuq isem wieħed biss biex jieħu post l-eks kummissarju tal-Standards fil-ħajja pubblika George Hisler. Iżda l-Partit Nazzjonalista għandu d-dubji tiegħu dwar l-effettività ta' din il-persuna. Bela jidher li ma tax każ l-ismijiet li qed tipproponi l-Oppożizzjoni hekk kif qed jibqa' jinsisti li l-isem tiegħu huwa l-aħjar għażla din il-kariga.